Iċ-ċittadinanzi lil persuni minn pajjiżi oħra li ngħataw minn Malta huma taħt il-medja fl-Unjoni Ewropea. Qalet dan statistika tal-Eurostat li juriet kif is-sena li għaddiet Malta tat 664 ċittadinanza. 40% taċ-ċittadini li kwalifikaw għaċ-ċittadinanza f'Malta kienu Russi, warahom 8% kienu Ingliżi fil-waqt li kważi 4% kienu Ukreni. 19% ta' dawn il-persuni li jingħataw ċittadinanza Maltija kienu minn pajjiżi fih dan l-Unjoni Ewropea. L-istatistika turi li fl-2015 il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea taw 840,000 ċittadinanza. Dan ifisser 50,000 inqas ċittadinanza milli kienu jingħataw fis-sena ta' qabel 2014. B'kollox mill-2010 il-Eurostat turi li jingħataw aktar minn 5 miljun ċittadinanza Ewropea. Mit-total ta' persuni li jakkwistaw ċittadinanza f'wieħed minn membri stati tal-Unjoni Ewropea fl-2015, 87% kienu ċittadini minn barra mill-Unjoni Ewropea. Al kontrarju, l-Lussemburgu u l-Ungerija kienu l-uniċi stati membri fejn il-maġġoranza tal-persuni li ngħataw ċittadinanza fl-2015 kienu ċittadini minn stat membru ieħor tal-Unjoni Ewropea.